San Franġis tinsewx fl-ispiritualità tiegħu kien jagħti ħafna importanza dak li hu eżempju. Kien jgħidilna l-kliem użaw jekk hemm bżonn, imma l-eżempju huwa ħafna aktar importanti. Il-kelma tqanqal imma l-eżempju hu li kaxkar. Il-Papa Pawlu VI ġieli smajtun insemmija dina f'Evanġelju Nuzzjandi, dokumenti li ħareġ fil-1975 wara is-sinodu tal-isqid fuq l-evanġelizzazzjoni jgħidilna il-Knisja il-bniedem tal-lum iktar jagħti każ tax-xhieda milli l-għalliema. U jekk jagħtu widin għall-għalliema għax huma xhieda. U allura noqogħdu attenti sistiji li ma nilebgħux tal-għalliema billi nagħlmu niftaħru ngħidu x'għamlu l-qaddisin qabilna. Imma nkunu xhieda billi aħna nimitaw verament il-mulej li l-qaddisin jimxew warajh. U nieħdu l-ispirtu tagħhom nimxew warajh f'kull mument ibes, mhux nokorbu naqerdu, u għal ikunu disċipli. Eżistiji. Kemm għandna bżonn nagħmlu din il-qabża mill-qrid għal wara Kristu għad-dixxipulat wara Kristu. Li fit-salib tiegħi jiena rid niskopri l-Kristu qed jerfa' s-salib miegħi u nimxi warajh. Mhux il-mulej qed jimxi warajja. Jien irid nimxi warajh. Jekk jiena nimxi qudiemu ma nibqax dixxiplu tiegħu, Ġesu lili għajjarni xetan. U jgħidli itlaq minn qudiemi ya xetan, kif qal lil Pietru. Meta Pietru ma jibqax iħares lejn Ġesu kif mill-pjan tal-missier għalih, meta il-missier talab minn Ġesu li jgħaddim il-passjoni u Pietru rid iwaffqu, allura Pietru ma rridx jimxi wara Ġesu mislub. Ma rridx. Mhux biss li ma rridx li Ġesu jissallab, imma laqqas huma rid ikun dixxiplu tiegħu b'dak il-mod. U Ġesu jgħidlu itlaq minn qudiemi, Pietru kun dixxiplu, m'intix li mallem. Mhux jien id-dixxiplu tiegħek, inti d-dixxiplu tiegħi. Jien għażiltek, żomm postok fid-dixxipulat għax hemmhekk sissib il-milja vera, l-ferħ veru tiegħek meta tkun dixxiplu tiegħi u timxi warajja u mhux timxi qabli u mhux tostakolani milli jiena mwettaq irrid tal-missier. U jista' kulli aħna jiġrilna żestijej. Fil-mixja tagħna wara Ġesu aħna nifqu nkunu dixxipli meta nintaqgħu mas-salib fil-ħajja tagħna. Imma nippretendu ngħidu mulej dan aħieħu Ġesu jgħidlek mur warajja. Tibqax aktar qudiemi, imxi warajja. U Franġisku jgħidlek u sammar il-ħarsa tiegħek fuq Ġesu, ir-rajja tajjeb li biex iħobbok sofra dik il-passjoni kollha. Jekk nagħmlu dan eżistijej, il-mulejja tinaslem. Nixtieqek li terġa' tirrepeti ftit dawk l-10 ejn ftit attitudnijiet. Li tkellimna l-ġimgħa li għaddi dwarhom nafhem xi nies anke matul il-ġimgħa li ċemplu b'għadu messaġġi xtaqu nerġa' l-ewwel ħaġa ġifieri minn anke jixtieq jistgħudna anke t-tok permezz ta' Radju Marija li tajna l-aħħar darba. Però nfakkar ta' fuq l-aħħar darba kont tkellimt fuq l-attitudnijiet tal-ferħ veru, l-perfetta li trid sejda San Franċisk li nsibuha kif konna rajna, ovvjament mhux ħanirrepeti t-tok kollha, fis-sofferenza. Ta' fuq l-10 attitudnijiet kienu dawna li inti jkollok is-sabar, li jint ma titħawaċ u t-timizbatija, li jint ma titkellimx kontra l-persuni li kkawżawlek dik id-batija, li tiskopri l-Alla f'dik is-sitwazzjoni, l-umiltà li taraf anka lilek innifsek f'dik iċ-ċirkustanza, illi żomm id-bissima, illi tippersevera, illi taħseb f'Ġesu msallab, illi nkompla niżviluppaw din il-ħaġa, li soffri bimħabba l-Alla u li tqis dan kollu bħala grazzja partikolari. Huma 10 attitudnijiet eżisti li fir-rakkonti li rajna tal-ferħ veru f'San Franġisk jgħinuna sabiex niskopru l-ferħ fis-sofferenza. Ħeġixkom sabiex hekk tirriflettu fuqhom anke f'mumenti jibsa fil-ħajja tagħkom għal żgur isibuhom ta' awtorità kbira. Franġisku kien qaddis, l-esperjenza tiegħu kienet ta' Alla u l-esperjenza ta' Alla jgħaddilna kullum fi żminijietna fiċ-ċirkustanzi li aħna ngħaddu minnhom. Father, messaġġ jgħidlek hekk, explain more, what is a disciple? Kienu disċiplu rridu naħseb nitkellmu xi kategoriji sieħa. Sempliċement nista' ngħidha dal-mument, id-disċiplu huwa dak li qed jimxi wara xi ħadd. Ġifieri d-disċiplu huwa dak li fil-kastana aħna mixin wara il-mulej Ġesu. Illi għandek relazzjoni miegħu, qiegħed jgħalmek, qiegħed ikabbrek, qiegħed jagħtik minn esperjenzi. Hija l-esperjenza sabiħa tan-Nisrani. Nisrani huwa dak li miexi verament wara Ġesu, mhux wara t-talim tiegħu, wara l-persuna tiegħu. U meta jidħol f'relazzjoni ma' Ġesu, Ġesu jgħalmu, Ġesu jtieħ esperjenza tiegħu, Ġesu ifejqu, Ġesu jgħalmu jaħfer, Ġesu jattih minn ċerti provi ħalli jkabru. Ġifieri d-disċipulat hija relazzjoni stretta u intima mal-mulej Ġesu, illi jkun huwa li qed jiggwida letteralment il-ħajja tagħna bil-mod kif hu jaraf bħala ir-Rabbi, bħala l-imallem veru tagħna. Ma fl-essenza ta' ħajja l-mixja ta' fidi wara Ġesu, dak huwa d-disċipulat.
Tajjeb Father, messaġġ jgħidlek proset ħafna Father tat-taħdita li tamlinna u ta' San Franġisk mort 3 xhur ilu Assisi u vera l-istorja tiegħu għamel ħafna mal-foqra u berikna. Assisi jeżisti jekk hemm jiena kelli grazzi anke li mort Assisi. Inħeġġeġkom kolkom ġast marru Assisi, però nħeġġeġ ħafna li ma tmorrux Assisi bħala turisti, għax sfortunatament Assisi saret belt turistika. Però Assisi għandha patrimonju kemm kulturali, però kol spiritwali qawwi profond li huwa marbut mal-persuna ta' San Franġisk, u allura meta tmorru hemmhekk anke min joħodkom araw li ma tifqux fuq l-aspetti ta' arti, fuq l-aspetti ta' kultura, fuq l-aspetti ta' turizmu. Imma verament tieħdlu mhux biex tosservaw minn barra, imma tieħdlu fl-ispiritu eżistiji ta' dak li jgħix hemmhekk Franġisku bħala patrimonju wirt tal-Knisja Universali. Inselmu lil Nicholas, grazzi ħafna tal-messaġġ tiegħek u jgħidlek proset ukoll Father Hayden, u hawnhekk ukoll Father Hayden għandek tislijiet mingħand Nina. Naħseb li daw kienu il-messaġġi hawnhekk hawn ieħor. Mario jgħidlek Father Hayden tista' jekk jogħġbok tgħidlu x'inhu kun hemm quddiesu Rożarju fejn qiegħed inti l-Kalkara. Mela, aħna il-Kabuċċini Kalkara konna qudiesa filgħodu kuljum fis-7:15 u fis-7:15 konna t-talba tat-tifir ta' sbieħ li jum konna madwar 20 persuna ta' tolbu fl-imkien. Mbagħad filgħaxija jkun hemm Rożarju fis-6 u l-quddies fis-6:30. Dak mit-tnisa s-sibt il-ħadd konna qoddisa fis-6, fis-7, fit-8 u fil-10 ta' filgħodu. Naf li ħadd tgħidilna numru ta' mobile issa Father Hayden ngħidu ftit bil-mod jekk jogħġbok il għaliex hawn persuna li tixtieq tiltaqa' miegħek. Fi każ ċemplu staqsu lil Jonathan għal kull appuntament u ċemplu fuq 79705683. 79705683. Tajjeb Father Hayden il-ħin għadajem kontra tagħna, ma li jista' jkun għandek xi avviżi li tixtieq taqsam magħna. Xtaqtek propju bħallum ġimgħa konna ntqajna laqgħa tat-Tal tal-Mir li kienet saret San Pawl il-Baħar. Fl-4 ta' Settembru ħajaħbad il-ġimgħa fil-għaxija, jiġifieri l-għada kun is-sibt ħafna mhux kollha jaħdmu, ġifieri jkun hemm aktar ċans anke li salek nagħmlu għall-ġimgħa li jkollhom forsi ċans jattendu mingħajr jkollhom pressjoni ta' xogħol għall-għada, se niltaqgħu il-Kabuċċini l-Furjana. Mela il-ġimgħa 4 ta' Settembru il-Kabuċċini l-Furjana fis-7 ta' filgħaxija. Nixtieqkom minn qalbi tinġabru mod speċjali daw kollha li għandkom bżonn u tixtiequ titolbu għal xi grazzi ta' konverżjoni fil-familja. Jekk tixtiequ titolbu għal martek, għal żewġek, għal uliedek, għal żwieġ tiegħek, ejjew ħaninġabru fl-imkien għal dan mument ta' talb u mument ta' grazzi jeżisti. Konna ċelebrazzjoni tal-Qudies tat-Talba ta' Rożarju, ħin twil ta' adorazzjoni Eukaristika, ikun hemm anke saċerdoti jvejli bil-aqrar, kull min ġie jaf kemm hija esperjenza verament ta' Alla fil-ħajja tagħna u kemm tħalli bidla fil-qlub tan-nies preżenti. Inħeġġixkom sabiex ninaqdu fl-imkien il-ġimgħa l-4 ta' Settembru fis-7 ta' filgħaxija il-Knisja tal-Kapuċċini l-Furjana. Grazzi ħafna Father, hawnhekk għandek xi suġġeriment tista' taraħ fuq il-monitor Father Hayden. U xi ħadd ieħor għalek hekk Father Hayden ix-xewqa tiegħi hija li nkun dixxiplu ta' Kristu imma hija iebsa. Fit-30 ta' dan ix-xahar se nsifru għall-kura tat-tifla li reġa' ħarġilha tumur. Nitolbok ukoll sabiex iżomm din il-familja fit-talb tiegħek jekk jogħġbok. Żgħira vera hija qibsa li tkun dixxiplu ta' Ġesu. Però hija qibsa hija diffiċli però mhix impossibbli. Ftakru żommu f'qalbkom il-kliem jgħidilna Ġesu. Għal min jemmen kollox possibbli u għal Alla m'hemm xejn ma jistax isir. Ġifieri qed ngħidilha dixxipulat. Qibsa kemm jibsa jekk nemmnu possibbli nkunu dixxipli u għal Alla jagħmilha possibbli bil-qawwa tal-Ispiritu Santu fina li nkunu dixxipli tal-Mulej. Għalhekk ma nagħtawx qalbna. Ftakru hemm Omna Marija dejjem magħna. Grazzi Father Hayden, eżis semmija jena nixtieq infakkarkom li ripetizzjoni ta' din it-taħdita terġa' tixxandar nhar is-sibt fit-3 ta' filgħodu u nhar il-ħadd fl-10:30 ta' filgħaxija waqt il-programm Il-Muftieħ tal-Erf. Father nitolbok jekk jogħġbok sabiex tberrikna. Il-Mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missieru l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen.